u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ejjew nadurawh. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-Mulej. Ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nerstu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-Mulej sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejh huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-għoliet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu arku btejna quddiem il-Mulej li ħalaqna għaliex huwa Alla tagħna waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la bsessux qalbkom bħal dakinhar f'Meribaħ, f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmenlu dan in-nisel u jienet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġej is-Sultan il-Mulej, ejjew nadurawh. Leħen qawwi qed jinstema' biex ikeċċi d-lamijiet, ejja nwarbu twedwin fieraħ Kristu ġej f'daw l-ismewwiet. Tqum fuq tagħha ruħna mħedla ġaqet tiddi l-kewba ġdida. Dalwaqt l-għadu ikun megħlub. Il-ħaruf mibgħut mill-għoli ġej jieħolna minn kull dejn. Nitolbuh bil-fieq u l-biki jagħti l-maħfra iħenn u jgħin. Biex fit-tieni miġja tiegħu fl-ard imwerwra taħt rijleh ma narawx iqis ħtijietna imma jressaqna btieba leh. Glorja lill-Missier fil-għoli, rebħ lill-Liben kull tifħir, lill-Ispirtu kif jisħoqlu issa u dejjem hekk isir. Amen. Ferraħ ruħi l-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi. Għatini widen Mulej u weġibni għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħares li ħajti għax jiena twajjer. Salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Int Alla tiegħi ħenn għalija Sidi għax lejk lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħi l-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi. Għax int Sidi twajjeb u taħfeħ kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen Mulej għat-talba tiegħi. Isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. F'jum min-niket tiegħi insejjaħlek għax inti żgur tweġibni. Ħadd mu bħalek fost l-allat Mulej u xejn bħall-emil tiegħek. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinsteħtu quddiemek u jsebħu ismek Sidi. Għax int kbir u emejjel tal-għaġeb tagħmel. Int waħdek Alla. Urini Mulej triqatek biex nimxi fis-sewwa tiegħek. Għatini qalb waħda biex ikolli il-biża ta' ismek. Qalbi kollha niżik ħajr Mulej Alla tiegħi u nsebbaħ ismek għal dejjem. Għax kbira hi t-tieba tiegħek miegħi, int ħlistni minn qiegħ l-imwiet. U Alla, nies kburin qamu għalija, ġema nies qawwija jonsbu li ħajti, huma nies li ma jagħtux kasek. Int Alla Sidi, ħanin u twajjeb, id-dum biex tada kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenn għalija, għati qawwa lill-qaddej tiegħek, salva Liben tal-qaddejja tiegħek. Urini sinjal ta' tjubitek, ħajaraw u jitħawdu l-edewwa tiegħi, għax int Mulej tenni u tfarraġni. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek għax lejk Sidi jinnerfa' ruħi. Ħieni l-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Int li fil-bogħod tinsabu, isimgħu jien x'għamilt. Intom li qegħdin fil-qrib, kunu wafu s-seta tiegħi. Il-ħatja f'Sion twerru, fuq il-ħżiena waqa' il-biża'. Ma' min se joqgħod ma' nar irriedi? Min minna se joqgħod ma' nirien dejjem iħeġġu? Min jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt, min jistmer il-qlieħ miksub bil-qerq. Min iwarrab idejh mir-riġgali ta' min irid jixtrih. Min isod widnejh biex ma jismax b'tixrid ta' dmija. Min jagħlaq għajnejh biex ma jarax il-ħażen. Dan jammar fil-għoli, fortizzi ta' żonqor il-kien tiegħu. Il-ħobs tiegħu jsibu u l-ilma qatt ma jonqsu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħieni l-bniedem li jimxi fis-sewwa u jgħid id-dritt. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-Sultan. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibit l-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għana, ifirħu u għannu. Għannu lill-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana. Bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-Sultan. Ħajrijet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fija. Ħajċafxbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħajtu bil-ferħ. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-Sultan. Ix-xebba issirhom u jkollha eben u ssemmih Emanuel. Baqta u wasel jikol biex jaraf iwarrab il-ħażin u jażel it-tajjeb. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Wis-sebħ tiegħu ifeċ fuqek. Jiddi il-mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Farġu il-poplu tiegħi jgħid il-mulej Alla tagħkom. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
farġu l-poplu tiegħi jgħid il-mulej Alla tagħkom. Il-velb ta' Alla rid jammar fostna biex naraw il-glorja tiegħu. Mimlijin ferħ u tama ngħidulu. Kun magħna Emanuel. Prinċep li taħkem bil-ħaq u id-dritt. Għamel ħaq mal-foqra u mal-maħqura. Sultan taslim li tbiddel ix-xwapel f'sikek tal-moħriet u l-lanet f'imnieġel. Biddel lejra f'imħabba u l-inġustizzja tagħna f'maħfra. Int li ma tiġġudikax skont ma jidher fil-għajnejn. Ara fil-dawk li huma tiegħek. Int li ġej fi sħab b'seta kbira. Għamel li ma jkollniex għax nistħu meta nidru quddiemek. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru il-minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għamel nitolbuku Alla li tista' kollox, li l-festa solenni li qegħdin inħejju fġieħ ibnek tkun għalina ta' għajnuna f'din il-ħajja u twassalna għal premju ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Kulma
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Miguel Dall'Amato. Sejrin namlu il-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija bħala il-bint mażula ta' Iżrael. Hekk f'dan iż-żmien tal-Avvent, Marija turina li Alla jażel l-fqajrejn li ċkejknin. Iju għalhekk aħna wkoll inresqu il-fraġilità tagħna u nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inta għażilt lill-Verġni Mqazza Marija biex tkun il-feddej. I li kienet ta' ġieħ kbir fost iċkejknin u l-foqra tiegħek, għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tagħha u natuk il-qima tal-fidi tagħna, ħirġa mill-qalb u nqedu fik biss it-tama kollha tagħna tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Jiena l-mulej m'hemmx ieħor ħliefi. Jien sawwart id-dawl u ħlaqt id-dlam. Jiena nagħmel ir-risq u noħloq id-deni. Jiena l-mulej li nagħmel dan kollu. Katru smewit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni u tinbet magħha il-ġustizzja. Jiena l-mulej jiena ħlaqta. Għax dan jgħid il-mulej li ħalaq ismewit u li ju tassew Alla li sawwar l-art għamilha u wettaqa, ma ħalaqhiex għall-baħr, sawwara biex jagħmru fija. Jien hu l-mulej u m'hemm ħadd ħliefi, mhux jien il-mulej u ma hemm ebda Alla ħliefi, Alla ġust u Salvatur ma hemm aħad tajri. Duru lejja mill-ġdid truf kollha tal-art u intom tkunu salvi. Għax jien hu Alla u ma hemm ħadd ħliefi. Bija nnifsi ħlift minn fommi ħarġet il-ġustizzja u kelma ma terġax lura għax qudiemi tiltewa kull irkoppa bija jaħlef kull ilsien. Għalija qatt jgħidu fil-mulej waħdu hemm il-ħaq u l-qawwa. Għandu qatt jiġu kollhom mistħija daw kollha li nkollaw għalih. Fil-mulej issib il-ġustizzja u jiftaħar in-nisel kollu ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Katru smewit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Katru smewit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Ħanisma' xi jgħid Alla il-mulej is-sliem xandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jagħmar is-seb fartna. Katru smewit mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. It-tieba u fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu, il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Katru smewiet mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wart la tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Katru smewiet mill-għoli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbarijiet tajba, hawn sidi il-mulej li ġej bil-qawwa. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġwannej sejjaħ tnejn mid-dixxiepli tiegħu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh.
inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħaddieħor. Kif dawk it-tnejn waslu ħdejh qalulu, Ġwanni l-Battista batna għandek biex nistaqsuk, inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħaddieħor. Dak il-ħin stess Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-dbatijiet u mill-ispirti l-ħżiena u lil bosta ħomja oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom: morru għatu lil Ġwanni l-aħbar dak li rajtu u smajtu, kif l-omja qegħdin jerġgħu jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jifuqu, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar lil-fqar. Ħieni jew min ma jitfixkielx minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Id-domanda li jagħmlu iż-żewġ dixxiepli ta' Ġwanni il-Battista lil Ġesu nistgħu ngħidu li tista' tkun id-domanda tagħna wkoll. Id-dixxiepli li Ġesu jistaqsuh huwa int f'kelma waħda il-Messija jew irridu nistennew il-ħaddieħor. Din id-domanda wkoll ħafna drabi nistgħu aħna stess nagħmluha u nistaqsu ngħidu imma int mulej dak li jien qiegħed infittex, dak li jien qiegħed nistenna. U għalhekk tajjeb nistaqsu hekk lilna nfusna x'tip ta' mulej jiena rrid qed infittex. Ir-risposta hija f'dawn is-senji li Ġesu jagħmel, sinjali li kienu diġà imħabbra mill-profeta Iżajija. It-sopop jimxu, il-lebrużi jifujqu, it-torox jisimgħu, il-mejtin isibu l-ħajja. Dawn huma sinjali ta' fejqan spiritwali ta' dawk kollha li jsibu lil Alla f'ħajjithom. It-sopop jimxu. Meta int sibt l-Alla, Alla jagħtik il-qawwa iva li timxi il-mixja tal-ħajja tiegħek. Mingħajr ma taqta' qalbek, avolja hemm id-diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum. L-omja jaraw. Kemm importanti jejjew nitolbu ilu din il-grazzja li aħna jirnexxilna narawh preżenti fil-poplu, fil-foqra, fil-batut, f'min qiegħed ifittex il-kenn. It-torox jisimgħu. Kemm għandna bżonn nismieħ. Mhux tant ismieħ tal-widna, imma ismieħ li nisimgħu il-kelma ta' Alla fil-qalb tagħna. Biex dik il-kelma aħna ngħixuha u natuha ħajja. Ejjew nitolbuh il-mulej dawn il-grazzi f'dan l-avvent. Ejjew inħejju ruħna għal din il-miġja tiegħu. Ejjew nitolbuh jiġi fina ħajfejjaqna spiritwalment. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla lejna, ejjew għalhekk aħna wkoll ħuti nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex imqawwija bil-qawwa tal-Ispirtu tkompli twassal lill-bnedmin kollha ta' rieda tajba il-kelma tiegħek. Nitolbu għall-mexxejja tal-pajjiżi sabiex jaħdmu fl-imkien għal ġid u l-paċi fid-dinja. Nitolbu għalina l-koll biex aħna wkoll narfu nisimgħu u nlaħmu fil-ħajja tagħna ta' kuljum il-kelma li lilna titwassal. Nitolbuk mulej biex tatina id-dawl li aħna narfu il-preżenza tiegħek mhux biss fil-Knisja
imma anke fil-foqra u fil-batuti nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek lill-morda u l-dak kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, int Alla ġust u salvatur tal-bniedem. Għati li kull bniedem fil-waqt li inti tilqa dawn it-talbiet tagħna, kull bniedem iduq l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti li bil-qawwa tiegħek biddilhom fis-sagrament tas-salvazzjoni. Is-sagrifiċċji tal-annimali tal-Patt il-qadim kienu biss xhieda tas-sagrifiċċju tal-Patt il-ġdid. M'għadhomx iżjed u spiċċaw għal kollox. Illum fis-sagrament tas-salvazzjoni nofru l-ħaruf tas-sew Ġesu Kristu ibnek, imwieled b'mod tal-għaġeb minn verġni bla mittifsa u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int qiegħed lill-Verġni Mqazza Marija fil-quċċata ta' Iżrael fil-bidu tal-Knisja biex il-ġnus kollha jarfu li s-salvazzjoni ġejja minn Iżrael u li l-familja l-ġdida tiegħek hi minn nisel magħżul. Bħala bniedma hija bint Adam u bl-innoċenza tagħha pattiet għad-dnub ta' Eva. Għal-fidi tagħha hi minn nisel ta' Abraham għaliex xemnet u nislet fi ħdana. Hi fera mit-zokk ta' Ġesse li minna ħareġ il-fjur Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li jirċivejna il-sagrament li jatina il-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej, biex kif aħna nisqarru li fi Kristu imwieled minn Marija Verġni, seħħu il-wedit kollha li saru lil missirietna, meta jerġa' jiġi bil-ferħ, niksbu dak li issa nistennew li jseħħ, u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nidu tleta vamarijiet u npoġġu fil-ġlejn Madonna ta' Pinu, il-morda tagħna u dawk kollha li jduru bihom, tobba, nersis u persuni fid-djar tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.